Il-messaġġ tad-Dipartiment tas-Saħħa huwa wieħed kontinwu dak li nibqgħu fi djarna u għalhekk dan jista' joffri sfidi ġodda fil-komunità. Il-Ministru Għall-Akkomodazzjoni Soċjali Roderick Galdes qal li ma rridux ninsew lill-persuni li wara l-bibien tad-djar tagħhom għaddejjin minn tbatija differenti u li biex isegwu dawn id-direttivi jinsabu maqbuda fi djarhom ma' persuni li jistgħu jkunu abbużivi. Għalhekk ħassejt li l-miżura ta' titjib fil-benefiċċju tal-kera li ħabbar tal-persuni affettwati mis-sitwazzjoni preżenti jeħtieġ li nestenduha għal dawk il-persuni li għaddejjin mid-diffikultajiet marbuta mal-vjolenza domestika. Il-benefiċċji għall-vittmi tal-vjolenza domestika se jiżdiedu b'mod sostanzjali. Il-benefiċċju tal-kera diġà huwa akbar għal dawn l-individwi, iżda permezz tal-miżura li ħabbart il-benefiċċju se jerġa' jiżdied. B'hekk nassiguraw li dawn il-persuni dejjem ikollhom alternattiva ta' akkomodazzjoni. Persuna li tinsab f'din is-sitwazzjoni tista' tikkuntattja l-awtorità tad-djar fuq 2299 jew inkella b'email fuq customer.care.ha@ha.gov. Aktar minn qatt qabel, l-antana huwa li fejn hu possibbli nassiguraw li kulħadd ikun qiegħed jgħix f'ambjent li joffri serħan il-moħħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.